L-Assoċjazzjoni tas-Sidien tar-Ristoranti u l-Lukandiera l-MHRA appellat lill-Assoċjazzjoni tal-Bdoti l-Alpa għal kawtela dan fid-dawl li mis-sibt il-bdoti tal-Ermalta bdew jaħdmu bil-work to rule. Fi stqarrija l-MHRA sostniet li l-Alpa m'għandix tirrikorri għal azzjonijiet industrijali li jistgħu xekklu r-ritmu ekonomiku li qabad pajjiżna fis-settur turistiku. Żidet tgħid li kull azzjoni li b'xi mod tista' tappan is-suċċess turistiku li nkiseb tant ħidma hija inaċċettabbli għall-MHRA. Il-President tal-MHRA Tony Zara qal li l-Alpa għandha tuża l-argumenti tagħha biex issostni l-kwistjonijiet li għandha mal-kumpanija tal-ajru. Sa dan it-tant l-MHRA appellat ukoll lill-Amministrazzjoni tal-Ermalta biex issib mezz u tiltaqa' mal-Assoċjazzjoni tal-Bdoti. L-Alpa ordnat l-azzjoni industrijali tal-Work to Rule fil-jum li l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta huwa l-aktar attiv b'numru ta' titjiriet qed jitilqu jew jaslu f'pajjiżna.